L-inħob dwar xorri u għalin aħmu biex namlu differenza fil-ħajja ta' persuni b'disabilità. Bħal meta jitlu f'post li qabel ma setgħu jitlu, li jibbenefikaw minn servizz li qabel ma setgħu jitlu, u li ngħidulhom jitlu modifikazzjonijiet biex jaħdmu b'mod iktar kondu. Dawn l-eżempji jiġru minn post li xogħolna qed iħalli impatt fis-soċjetà.